Binja Buqana fl-Imtarfa hija binja li tagħti kell lil madwar 80 familja. Familji li f'dawn l-aħħar snin kienu qed jitħasbu minħabba l-problemi strutturali li bdew jidhru fil-post li 20 sena ilu inbena mill-awtorità ta' djar. Il-Gvern preżenti talab il-Kumpanija Internazzjonali ERIB biex tistħarreġ allegazzjonijiet ta' difetti fl-istruttura u fil-fatt instab li hemm xogħol mhux skont is-sena u livelli aċċettabbli. Is-soqfa huma dgħajfa u l-istess il-galleriji, it-travi u l-pilastri ta' żewġ blokok ta' appartamenti. Meta ta' dawn id-dettalji l-Ministru għall-Familja u Solidarità Soċjali Michael Farrugia spjega kif Binja Buqana kien proġett tal-Awtorità ta' Djar li sar bejn l-1994 u l-1996. L-Awtorità kienet bieħet l-appartamenti lill individwi u kull meta dawn ir-residenti kienu jresqu l-ilmenti tagħhom, il-periti tal-Awtorità kienu jassigurawhom li dawn il-binjiet huma tajbin. Wara r-rapport tal-ERIB, il-Ministru Farrugia ħatar bord ankjesta biex jisħarreġ b'mod indipendenti min kellu jinvestiga dawn il-binjiet iż-żaqat ma' għamel hekk. Huwa l-imħallef emeritu Filip Xiberras li se jmexxi dan il-bord. Se jkun hemm l-inkjesta li se tkun qed issir biex naraw responsabiltajiet li huma assoċjati mal-binjiet, il-mod kif inbnew, il-mod kif kienu ddisinjati u anka il-konkos u x'tip ta' konkos fil-fatt intuża. Il-Ministru spjega li għalkemm il-Gvern mhuwiex legalment responsabbli li jsewwi l-ħsanat, bħalissa l-inġiniera tifasslu dokumenti biex jinħarġu sejħiet għall-offerti. Xogħlijiet imistennija jiswew ma' 2 miljuni u 500,000 euro. Il-Ministru Farrugia mela ċara li m'hemm ebda periklu imminenti li jaqa' l-bini. Bħala binja m'għandniex informazzjoni li hija ta' xi periklu, imma illi il-proċess ta' deteriorazzjoni huwa wieħed maġġel iktar milli wieħed jistenna. U allura wieħed jagħmel dawk l-investigazzjonijiet u l-tiswijiet kollha neċessarji ħalli jassigura li dan il-proċess jieqaf u anka fl-istess ħin nagħmlu il-binjiet iktar b'saħħithom. Fi żmien li ġej se jkun iċċekkjat is-saqaf ta' kull kamra f'kull appartament u r-residenti se jkunu aġġornati fi se jkunu waslu ix-xogħlijiet.